Fit-12 ta' Novembru li ġej, fl-Isptar Mater Dei, se ssir konferenza dwar il-kura paljattiva ta' tfal f'Malta, bit-tema Kutra ta' kura żejda lit-tfal. Din hija l-ewwel darba li se ssir konferenza nazzjonali dwar is-suġġett u l-istedina hija miftuħa partikolarment għal kull min jaħdem ma' dawn it-tfal jew il-qraba tagħhom. Il-pedjatra li tispeċjalizza fil-kura paljattiva, Hermione Andrejevic, spjegat ma' One News li l-kura tingħata minn tim sħiħ ta' professjonisti li għandhom l-irwol li jnaqsu s-sofferenza ta' tfal li għandhom ħajja qasira. Dawn mhumiex biss tfal bil-kanċer, imma wkoll ċkejknin b'mart serju f'qalbhom u kundizzjonijiet newroloġiċi. Ma' One News hija tkellmet dwar l-irwol ta' kull min jaħdem fil-qasam tal-kura paljattiva, fosthom tobba, infermiera, psikologi u anke ħaddiema soċjali. Intaffu s-sintomi tal-uġieħ, tal-ansjetà, tal-lejja, tal-remettar u plus li nittakiljaw problemi bħal psychological problems, spiritual problems, social problems u ħafna problemi oħrajn li jgħaddu minnhom daw il-familji. Wara l-professjoni ta' pedjatra hemm umana li tbati ma' tfal meta jaslu fit-tmiem tal-kapitlu qasir ta' ħajjithom. L-iżjed ħaġa li tħalli timbru fuqi huwa meta niddiljaw ma' tfal li jkunu qed imutu inkredibilment tara kemm għandhom kuraġġ, tara l-familji kemm jagħmlu kollox għal daw it-tfal, kemm vera jifhmu li importanti naqsulhom is-sofferenza u kemm huma grateful ukoll. Pereżempju l-bieraħ tlula mort funeral u minflok ma jiena tajta rigal dil-mother li tilfet il-baby tagħha, ġiet u tatni rigal temmen, tatni rigal għax tant kienet grateful illi kull għamil dik il-ftit biex nimxi magħha minn xogħli wara kollox. Min jaħdem l-isptar ma' dawn it-tfal irċieva email bid-dettalji ta' din il-konferenza biex ikun jista' jirreġistra. L-appell tal-pedjatra huwa biex anki studenti tal-mediċina li qed jaspiraw li jaħdmu ma' tfal b'mart serju jirreġistraw u jattendu għal din il-konferenza li se ssir mhux biss bis-sem tal-professjonisti mediċi imma wkoll ta' ġenituri li tilfu lil uliedhom u tfal infushom li qed jirċievu il-kura paljattiva. Għanna d-dover li nagħtuhom il-palliative care. Allura importanti li nżidu l-erfin tagħna, l-awareness tagħna u għalhekk huwa importanti li daw il-nies li jieħdu sib daw it-tfal jiġu għall-konferenza.